Natikom merħba nilqakom għall-edizzjoni oħra tal-programm Priorita Malta. Kif qed noqorbu lejn it-tmiem tal-2018, il-programm tal-lum u dak li ħajjixxandar il-ġimgħa d-dieħla se jkollhom format ftit differenti mis-soltu, kif matulhom se nagħtu ħarsa lejn uħud mill-kisbiet li kellha Dr. Mirjam Dalli fl-istituzzjonijiet Ewropej matul is-sena 2018. U propju nibdew dan il-programm b'servizz li jitratta dwar il-ħidma l wettqet Dr. Mirjam Dalli propju fil-qasam ambjentali b'mod partikolari fejn jidħlu it-tnaqqis tal-emissjonijiet CO2 u anke it-tnaqqis tal-użu tal-plastik. Naraw aktar f'dan l-ewwel servizz. Il-membru parlamentari Ewropew Mirjam Dalli minn dejjem kellha l-qalba l-ambjent u kien dan il-fattur li wassala biex tkun attiva b'mod sħiħ fil-Kumitat tal-Ambjent, Sigurtà tal-Ikel u Saħħa Pubblika. Għat-tielet sena konsekuttiva wkoll Mirjam Dalli ntgħażlet biex tkun il-koordinatriċi f'dan il-Kumitat għall-Grupp Soċjalista u Demokratiku fil-Parlament Ewropew. Il-ħidma tagħha f'dan il-Kumitat waslet għal diversi rikonoxximenti fejn fosthom ġiet magħżula bħala ambaxxatriċi għall-enerġija sostenibbli. Iżda żgur li l-ħidma ta' Dalli brabta mal-ambjent leħqet il-qofol tagħha ftit tal-ġranet ilu meta Mirjam Dalli kienet l-ewwel MEP Maltija magħżula mill-pubblikazzjoni Politico fost grupp ta' 28 persuna mill-pajjiżi Ewropej li mistennija jinfluwenzaw l-Ewropa għas-sena 2019. Politico identifika lil Dr. Dalli bħala doer u eco warrior. Fost il-ħidma tagħha fil-Kumitat tal-Ambjent insibu dik fuq il-liġi sabiex jonqos it-tniġġis fl-arja billi jonqsu l-emissjonijiet CO2 minn karozzi ġodda. F'Ottubru li għadda l-Parlament Ewropew ivvota b'saħħa kbira favur din il-liġi minkejja pressjoni kbira minn diversi gruppi fosthom l-industrija tal-manifattura tal-karozzi. Dr. Dalli qalet li din il-proposta tippreżenta miri ambizzjużi iżda realistiċi dwar it-tnaqqis mill-emissjonijiet CO2 minn karozzi ġodda. Proposti li issa jinsabu f'fażi ta' negozju bejn l-istituzzjonijiet Ewropej u li fil-qalba tagħhom hemm l-interessi ambjentali tal-ħaddiema tal-industrija u l-konsumaturi. Dan ir-rapport wassal ukoll l-appoġġ minn persuni bħal Dr. Claire Bonello, il-President tal-Kunsill Xjentifiku Konsultattiv għall-Ambjent, fejn laqat b'sodisfazzjon ix-xogħol li qed tagħmel Mirjam Dalli favur l-ambjent. Huwa essenzjali li konna framework regolatorju u tal-liġis u policies li jirregolaw b'mod komprensiv il-kwalità tal-arja. Għalhekk f'dan is-sens nilqa' b'sodisfazzjon kbir l-impenn u l-frott tal-ħidma tal-Europarlamentari Dr. Mirjam Dalli fuq il-kwistjoni tal-emissjonijiet mill-vetturi. Id-direttur tal-organizzazzjoni Transport and Environment, Greg Archer, ukoll iddeskriva trasport bħala l-ikbar sfida ambjentali. Dan waqt li mingħajr tidwir mal-lewża jiddeskriva x-xogħol ta' Mirjam Dalli bħala wieħed li jħalli l-frott. Mirjam Dalli, MEP, is responsible for steering through the European Parliament important legislation to make our cars and vans much more fuel efficient. This doesn't just benefit the planet, it will also create jobs, save €700 a year in lower fuel bills for drivers. And it'll also mean that we have to buy less oil from hostile regimes like Russia. Din is-sena rat tiġi adottata liġi dwar l-Effort Sharing Regulation li kienet ilha taħdem fuqha l-Europarlamentari Mirjam Dalli għal dawn l-aħħar snin bil-għan li jonqsu l-emissjonijiet ta' gass bl-effett ta' serra fil-qasam ta' trasport, agrikoltura u bini. Dr. Dalli ħadmet favur miri ambizzjużi biex verament tiġi miġġielda t-tibdil fil-klima. Din il-ħidma ġiet identifikata wkoll mill-Organizzazzjoni Transport and Environment f'rapport li ppubblikaw. Is-single use plastic ukoll kien parti integrali mill-kruċjata ta' Mirjam Dalli favur l-ambjent. Fil-fatt il-Parlament Ewropew qabel fuq ta' miri għal-futur bil-għan li dan it-tip ta' plastik jisir xi ħaġa tal-passat. Mirjam Dalli appellat biex l-Istati membri wkoll jappoġġjaw din l-inizjattiva. Dan bil-għan il-konsumatur jagħmel inqas użu minn dan it-tip ta' plastik u biex l-industrija sussegwentament tnaqqas il-produzzjoni tagħha. Kerry Karwana mill-organizzazzjoni Zibel tkellem dwar dan il-vot dwar single-use plastic fejn iddiskrivih bħala wieħed ferm importanti. Dubju dan il-vot tal-Parlament li fisser li se jkun hemm ban fuq single-use plastic mill-Istati tal-Unjoni Ewropea kollha sal-2021 huwa bla dubju importanti ħafna u dan tista' taraħ mill-fatt li l-Kummissjoni Ewropea tgħid li aktar minn 80% tal-iskart fil-baħar hu kompost mill-plastik u propju 70% minn dan
huwa mmur minn single-use plastic. Apparti x-xogħol tagħha fil-Parlament Ewropew, l-MP Mirjam Dalli kienet minn tal-bidu li organizzat u pparteċipat fi clean-ups ma' organizzazzjonijiet vari. Fuq kollox appellat diversi drabi favur aktar inizjattiva, mhux biss mill-policy makers iżda minn kull wieħed u waħda minna biex flimkien naħdmu favur arja iktar nadifa u ambjent aħjar bila naħħari ikun li flimkien inħallu ambjent aħjar tfal tagħna. Dwar il-ħidma ta' Dr. Dalli fil-Kumitat tal-Ambjent tkellimna mal-MP Daniża Crystal Schaldemos. For the last 5 years, I have been working with Miriam Dalli on many cases. I've got to know her as a very committed and very hard-working politician, especially on the case of limiting CO2 in the air and on the cases of getting rid of dangerous chemical substances in our toys to the kids. It was a pleasure working with her. We share many of the same points of view when it comes to taking care of our climate, environment and public health. I am, as Miriam, running again, and I hope to continue the very good cooperation we have had the last recent years. Settur ieħor li ħadmet ħafna dwaru Dr. Mirjam Dalli matul l-2018 kien l-immigrazzjoni illegali. Kif se naraw fis-servizz li jmiss? Parti oħra mix-xogħol tal-Ewroparlamentari Mirjam Dalli jitratta l-immigrazzjoni fejn membru fil-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili, Ġustizzja u Affarijiet Interni. Skur mhux forsi li l-immigrazzjoni qed toħloq sfida u diskussjoni mhux biss f'Malta iżda f'ħafna pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. U l-Ewroparlamentari Dalli dan fisser li kien hemm bżonn li jixxammru l-kmiem u jibda x-xogħol. B'hekk bħalissa Dr. Dalli qed tmexxi żewġ liġijiet, waħda b'rabta ma' fond ta' 10 biljun euro għall-ażil u l-migrazzjoni u liġi oħra dwar fond ta' aktar minn 500 miljun euro għall-ażil, migrazzjoni u integrazzjoni. Brabta mal-ewwel fond hekk kif Dr. Dalli ġiet magħżula biex tinnegozja din il-liġi f'isem il-Parlament Ewropew hija għarfet 5 prijoritajiet. Dawn huma l-prinċipju tas solidarjetà u tqassim ġust ta' responsabilità, it-tisħiħ tas-Sistema Ewropea Komuni tal-Ażil, il-ħolqien ta' rotot legali, soċjetajiet inklusivi u politika sostenibbli dwar ir-ritorn ta' persuni li m'għandhomx dritt joqogħdu fl-Unjoni Ewropea. Fil-preżentazzjoni tagħha lill-Kumitat tal-Parlament Ewropew għal-Libertajiet Ċivili, Ġustizzja u l-Intern dakinhar Mirjam Dalli saħqet li l-immigrazzjoni irregolari mhix sfida li għandha tiġi indirizzata minn ftit pajjiżi biss, iżda hija sfida komuni għall-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. B'hekk tkellmet dwar l-importanza li b'din il-liġi narfu r-realtajiet differenti u nagħmlu minn kollox biex nilqu l-bilanċ bejn li noffru l-protezzjoni lil min għandu bżonn u s-sostenn il-pajjiżi biex iwettqu politika ta' migrazzjoni ġusta. Fil-qafas tar-rapport tal-Ewroparlamentari Dalli hemm il-proposta li għal-għanijiet prinċipali jiġu allokati ċifri minimi biex bekk jiġi żgurat li l-fond jilħaq l-objettiv tiegħu. Brabta ma' tieni liġi li qed tmexxi jiġifieri dik dwar il-fond ta' aktar minn 500 miljun euro għall-ażil, migrazzjoni u integrazzjoni, Dr. Dalli rat il-proposti tagħha jiksbu appoġġ fil-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili, Ġustizzja u Affarijiet Interni sabiex jiġu żblokkati aktar minn 500 miljun euro li ma kinux qegħdin jintużaw. Minflok Dr. Dalli talbet biex dawn il-flus isostnu lil dawk il-pajjiżi li bħal Malta jaffaċċjaw il-pressjoni li ġib magħha l-migrazzjoni regolari. Fost l-oħrajn Dalli proponiet biex dawn jintużaw għal relokazzjoni ta' immigranti. Dwar dan Mirjam Dalli qalet li l-vot favur dawn il-proposti jenfasizza li jkun hemm solidarjetà reali bejn l-istati membri kollha fejn tidħol l-immigrazzjoni. Insisti dwar l-importanza ta' dan minħabba li jiffamiljari ferm ma' realtà ta' pajjiżna fejn saħqet li pajjiż ma jistax jitħalla jiġġieled din il-problema waħdu u għalhekk jeħtieġ li ssir relokazzjoni bejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea b'mod ekwu u ġust. Vot dwar din il-liġi ittieħed fil-Parlament Ewropew din il-ġimgħa. Dwar il-ħidma ta' Dr. Dalli fil-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili, Ġustizzja u Affarijiet Interni, tkellimna mal-membru parlamentari Ewropew Slovena Tanja Fajon li ddeskriviet il-ħidma ta' Dr. Dalli bħala vuċi b'saħħitha li taħdem bisħieħ għal ġid ta' Malta. And Miriam is a very strong voice in Civil Liberties Committee. She's fighting a lot for all most vulnerable people and she's a very strong voice from Malta. I'm very proud of having her in the European Parliament and I am strongly convinced we need such people as Miriam to be in the European Parliament, a strong voice for pro-European forces and for what is most important for a strong and united Europe, also with Malta.
Wara li segwejna l-ħidma li wettqet Dr. Dalli fil-qasam tal-immigrazzjoni illegali fis-servizz li jmiss Senatu ħarsa lejn il-ħidma li qiegħda twettaq fih dan il-Kumitat dwar is-saħħa u s-sigurtà tal-ikel. Naraw. Anki fil-qasam tas-sigurtà tal-ikel u saħħa pubblika Mirjam Dalli ilha għaddejja fuq ħidma sewja. Sa mill-bidu tat-term tagħha għandha marbuta ma' isimha ħidma dwar fost oħrajn is-settur ta' trobbija tan-naħal, ħidma biex tiġi projbit globalment li t-testjar ta' prodotti kosmetiċi fuq l-annimali u wkoll ħidma kontra l-pestiċidi. Iżda mhux biss, fil-fatt ftit tal-ġimgħat ilu f'pajjiżna tella tal-ewwel darba il-Forum Dinji tal-Kannabis Mediċinali 2018 fejn Mirjam Dalli għaddiet messaġġ qawwi dwar l-użu tal-kannabis għal raġunijiet mediċinali. Qalet li l-pazjent irid ikun infurmat bl-għażla ta' kura li għandu qudiemu għaliex huwa dritt bażiku li l-pazjent ikollu l-għarfien u aċċess għal terapiji u mediċini alternattivi. Diskors li għamel impatt ukoll mad-direttur eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Kanadiża għal kannabis mediċinali hekk kif qal waqt il-programm Arena fuq One TV. I was particularly even impressed with what Dr. Miriam Dalli had to say. She's obviously representing Malta at the European level, and one thing is to position Malta, but these conversations need to happen at the European level so that member states are aligned. And what Dr. Dalli said was, she's really going to be leading this file to make sure that patients have equal access across Europe, which is the next conversation that needs to happen if Malta is going to lead this industry in Europe. Brabta ma dan is-suġġett Dr. Dalli ħadmet fuq riżoluzzjoni dwar l-użu tal-kannabis għal skopijiet mediċinali hekk kif bħalissa diversi membri stati tal-Unjoni Ewropea qegħdin jirregolaw il-preskrizzjoni tal-kannabis għall użu mediċinali. L-MP Mirjam Dalli rikonoxxiet is-suċċess li qed jagħmel f'pajjiżna f'dan is-settur u hija tal-fema li jekk dan l-investiment jittieħed bis-serjetà jista' jwassal għal investiment kbir li jsarraf ukoll f'opportunitajiet ta' xogħol għaċ-ċittadini tagħna. Hija sostni li jeħtieġ li tkun indirizzata nuqqas ta' riċerka li jkunu allokati aktar fondi għal riċerka dwar l-użu tal-kannabis għal skopijiet mediċinali. Hekk kif bħalissa huma ftit il-fondi indirizzati b'mod dirett għal riċerka dwar l-użu tal-kannabis għal skopijiet mediċinali. Kien għalhekk li ftit ta' xhur ilu Mirjam Dalli talbet il-Kummissjoni Ewropea biex tinvesti aktar u tiddedika aktar fondi għal riċerka dwar l-użu tal-kannabis għal skopijiet mediċinali. Dan għaliex jekk irridu aktar tobba li jordnaw l-użu tal-kannabis għal skopijiet mediċinali lil pazjenti tagħhom, irid ikun hemm ir-riċerka meħtieġa li tkun aċċessibbli għal kulħadd u twassal ukoll għal standards għolja fil-kwalità ta' kannabis li tintuża għal skopijiet mediċinali billi anke jiġi kontrollat is-suq illegali. So I manage the political and policy work for an international NGO called Cruelty Free International, and we aim to end the suffering of animals in laboratories across the world. One of the big campaigns that we're running at the moment is to put a global end to the use of animals in cosmetics testing everywhere and forever. And at the start of the campaign, I went to the European Parliament to find out who there could spearhead that campaign for us and really make a difference for those animals. Everyone told me to go to talk to Mirjam Dalli. From the first meeting that I had with Mirjam, I knew that was the right choice and that she would lead and negotiate for us a resolution through the European Parliament to call for a global agreement to end the use of animals in cosmetics testing, and she did. She won a really big majority for her resolution through the Parliament, and she continues to stand with us and work with us for that change right now. Kif smajna fil-Parlament Ewropew Mirjam Dalli hija wkoll voċifera dwar it-testjar ta' prodotti kosmetiċi fuq l-annimali u taħdem kontinwament biex tkun ipprojbita globalment din il-moħqrija fuq l-annimali. Hija ħadmet fuq riżoluzzjoni li tħeġġeġ il-Kunsill u l-Kummissjoni Ewropea biex jippromuovu projbizzjoni dinjija fil-livell tan-Nazzjonijiet Magħquda kontra l-ittestjar fuq l-annimali fil-kosmetika. Fil-fatt kif għaddiet ir-riżoluzzjoni intbagħtet ittra lin-Nazzjonijiet Magħquda dwar dan is-suġġett. Dalli tisħaq li hemm alternattivi minflok testijiet fuq l-annimali fosthom organiżmi sempliċi bħal batterji u tessuti u ċelloli tal-bniedem kif ukoll mudell tal-kompjuter sofistikati. L-industrija tal-kosmetika tal-Unjoni Ewropea stess uriet li l-projbizzjoni fuq l-testjar fuq l-annimali ma perikolax l-iżvilupp jew il-kwalità tal-produzzjoni tas-settur. Il-membru parlamentari Ewropew ħeġġet lill-istituzzjonijiet akademiċi biex jippromuovu alternattivi oħra. Dwar dan tkellimna wkoll ma' Nevis Borg, il-kap tal-Kumitat għal ħarsien tal-annimali. Jien għandi l-qalba ħafna l-annimali u ovvjament hu pjaċir nara politiċi li jaħdmu bħala parti mill-ħidma tagħhom għad-drittijiet tal-annimali. Għalhekk ħadd pjaċir ħafna meta l-MP Dr. Mirjam Dalli mexxi din ir-riżoluzzjoni sabiex jiġu projbiti ovvjament testijiet fuq l-annimali barra mill-Unjoni Ewropea.
għatem loophole fej it-testjar fuq l-annimali għadu jisir f'pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea u dan il-kreaturi innoċenti għadhom ibatu. Fl-aħħar mill-aħħar it-teknoloġija avvanzat ħafna u nafu li m'hemmx għalfejn isir it-testjar fuq l-annimali sabiex dawn il-prodotti jsirulhom testing fuqhom. Għalhekk nemmen li aħna nħobbu l-annimali u l-politiċi għandna naħdmu sabiex ovvjament naraw il-ħarsin ta' dawn l-annimali. Qasam ieħor importanti li Mirjam Dalli qed taħdem dwaru huwa dak tal-projbizzjoni ta' sustanzi kimiċi li jaffettwaw is-saħħa tal-bniedem. Dawn is-sustanzi kimiċi li jsejħu endocrine disruptors wieħed isibhom fost l-oħrajn fi pakkeġġjar tal-ikel, wejjex kosmetiċi, ġugarelli u wkoll fi prodotti tal-alqa li jitkabru bl-użu ta' ċertu pestiċidi. Fid-Danimarka dawn it-tip ta' kimiċi diġà huma projbiti. L-Europarlamentari Mirjam Dalli sejħet lill-Kummissjoni Ewropea biex tieħu inizjattiva biex tindirizza dawn l-endocrine disrupting criteria f'materjal u prodotti bħal ġugarelli, kosmetiċi u koll il-pakkeġġjar tal-ikel. Nuqqas ta' azzjoni fuq livell Ewropew se twassal sitwazzjoni li b'mod individwali stati membri jieħdu azzjoni għal rashom. Dan allura jwassal biex fit-tul regolamenti differenti fi stati membri differenti se jagħmluha diffiċli kemm għall-konsumaturi li ma jkunux jafu x'livell ta' protezzjoni jistennew fi stati membri differenti u kol diffiċli għall-produtturi minħabba regolazzjonijiet u standards differenti. Settur ieħor importanti għas-saħħa tal-bniedem huwa dak fejn jidħol l-użu ta' antibiotiċi jew aħjar l-użu ħażin tal-antibiotiċi. L-użu ħażin tal-antibiotiċi qed iwassal biex titnaqqal l-effikaċità tagħhom bil-konsegwenza li qed ikun hemm tixrid ta' batterji li jfilħu aktar tant li għandhom reżistenza qawwija. Kien għalhekk li l-MP Dalli ħasset il-bżonn li taħdem fuq rapport brabta ma' dan. Dr. Dalli tisħaq li fil-waqt li l-użu tal-antibiotiċi salva l-ħajja ta' ħafna, fl-istess ħin l-użu jew abbuż minnhom qed iwassal għal din ir-reżistenza mikrobjali u qed tikber id-diffikultà biex ikunu trattati l-infezzjonijiet batterjali. Qed nidħlu wkoll f'riskju li mmorru lura għal perjodu ta' qabel l-antibiotiċi u l-penisilin li tfisser li dak il-mart li qabel ma kienx hemm kura għalih jerġa' jispiċċa fatali. Tkellimna mal-MEP Karin Kadenbach li ħadmet ma' Dr. Dalli fuq dan is-suġġett u ddeskriviet lil Dr. Dalli bħala politiku determinat u negozjatur tajjeb. What I really like about Miriam, she's a really tough fighter, she's a great negotiator, and I think the good outcome in the votes is partly due to her fighting like a lioness for the things that mean a lot to her heart. She did that. And on the other hand, she is a very, very good broker when you need her in negotiations with other political groups. So I do think we are very proud to have her in our own group, and I think the other groups really envy us for that. Huwa magħruf sew li l-Membru Parlamentari Ewropew Mirjam Dalli ilha snin sħaħ, kważi mill-bidu tal-ħidma tagħha fil-Parlament Ewropew, taħdem ħafna kontra l-pestiċidi li jagħmlu ħsara lill-bniedem. Insemmu biss il-ħidma tagħha pereżempju kontra glyphosate. Matul is-snin Mirjam Dalli ħadmet ukoll dwar l-użu ta' neonicotinoids. Dwar din l-insettiċida smajna ħafna, mod speċjali bil-ħsara li jista' jagħmel lin-naħal, inkluż in-naħla Maltija. Tkellimna mal-MEP Jutta Guteland li ħażmet mal-Europarlamentari Dalli fuq dan. I like to work with Miriam. She's the coordinator for us in S&D in Envy, and she used the leadership well. She makes the difference for people, for environment. This time she's fighting for the pollinators. It's a work that I appreciate because with the situation with chemicals, we know that pollinators are dying, and that is not a sustainable development. In the agriculture sector, we work together and we accomplished a ban on neonicotinoids that is really important for environment and for the bees, for example. Din il-ħidma ta' Mirjam Dalli hija wkoll rikonoxxuta minn dawk li jrabbu n-naħal f'pajjiżna. Kif qalet il-kwistjoni tal-pestiċidi, aħna tekeljarna billi tkellimna ma' Mirjam Dalli biex tittekilja mal-Parlament Ewropew u ċertu pestiċidi li mhumiex tajbin għan-naħal rigward herbiċida li ċertu herbiċidi meta biex fuq il-fjuri in-naħal ħajmut mill-ewwel u ċertu pestiċidi wkoll li għandhom mal-insettiċidi li meta biex in-naħal x'kien imur idakkar ma jagħmilux tajjeb u jmut ukoll. Rigward id-naħla Maltija, kif inqala wkoll il-lok biex nitkellmu fuq in-naħla Maltija fil-Parlament Ewropew, il-Mirjam Dalli aħna kellimniha biex nagħmlu bħal
bħal barrier biex naħal barrani jew Malta ma jidħolx, ħalli n-naħla Maltija inkatruha iktar il-qudiem. Bħalissa dejjem fuq studju qegħdin inkatru aktar naħal aħna l-beekeepers biex in-naħla Maltija tiġi iktar potential fuq naħal ieħor li huwa Malta. Il-ħidma tagħna ma' Dr. Dalli eċċezzjonali għax kull meta tibgħat il-email jew iċċempilla dejjem ħajkun hemm xi ħadd min jirrispondik u dejjem ħajkun hemm tweġiba għal dik il-mistoqsija li tkun qed tilha. Bil dwar din il-projbizzjoni ta' din l-insettiċida intlaħaq propju din is-sena biex ġan ukoll ikun il-qofol tal-ħidma ta' Mirjam Dalli f'dan is-settur. Fil-fatt, il-votazzjoni li ttieħdet mill-Istati Membri fil-Kunsill tal-Unjoni Ewropea twassal għal restrizzjonijiet maġġuri maduda ma' restrizzjonijiet li ġa hemm dwar din l-insettiċida. Qabel ma naslu fit-tmiem ta' programm ieħor Prijorita Malta nagħtu ħarsa lejn uħud mill-impenji li kellha Dr. Mirjam Dalli fil-jiem li għaddew kemm lokalment kif ukoll fl-istituzzjonijiet Ewropej. Naraw. Il-ġimgħa li għaddiet kienet ġimgħa mill-aktar pożittiva l-Europarlamentari Laburista Dr. Mirjam Dalli. Dan hekk kif Dr. Dalli hija l-ewwel politiku Malti li ngħatat rikonoxximent prestiġjuż mill-pubblikazzjoni Influenti Politico. Dan wara li din il-pubblikazzjoni għażlet lill-MP Dalli bħala waħda mit-28 persuna li mistennija li jinfluwenzaw l-Ewropa tul l-2019. Dalli hija l-unika membru parlamentari Ewropew Maltija li din is-sena. Hija fost 28 li hija l-ewwel politiku Malti li ngħatat dan ir-rikonoxximent. Għan negozjati dwar il-liġi biex jitnaqsu l-emissjonijiet mill-karozzi. Politico faħru lil Mirjam Dalli għal mod strateġiku ta' kif ġabet alleanzi fost il-gruppi differenti tal-Parlament Ewropew. Dan sabiex elbet il-forzi fost il-grupp tal-Partit Popolari Ewropew u lobbying b'saħħtu min-naħa tal-industrija tal-karozzi Ġermaniża. F'kummenti li tat lill-mezzi tax-xandir b'reazzjoni għal dan, Dr. Mirjam Dalli qalet li tinsab sodisfatta u kuntenta ħafna illi ntażlet fost 9 persuni konsidrati li wettqu doers u li mistennija li jinfluwenzaw l-2019, żidet tgħid li x-xogħol politiku tagħha huwa l-opportunità tagħha biex tagħmel differenza pożittiva u tolli isem pajjiżna. Hija żidet tgħid li tinsab sodisfatta wkoll għax kull ma ħadmet għalih tul dawn l-aħħar 4 snin fil-Parlament Ewropew ma kienx biss frott ħidma biex tirrappreżenta liċ-ċittadini Maltin u Għawċin, imma wkoll sabiex tolli isem Malta. L-MP Dalli qalet li n-negozjati biex ikonna liġi b'saħħitha favur l-ambjent huma diffiċli, imma jfisser li dak li qed naħdmu għalih iħalli impatt b'saħħtu ħafna. Din is-sena dawk li ġew magħżula mill-pubblikazzjoni Politico ġew imqasma fi 3 kategoriji differenti: doers, dawk li jwettqu, dreamers, dawk li joħolqu, u disruptors, dawk li jfixklu. Għal Politico, Mirjam Dalli hija fost il-kategorija ta' doers, jiġifieri dawk li jwettqu t-titlu li tawha huwa ta' eco warrior. L-ismijiet ta' dawk li ġew rikonoxxuti bħal Dr. Dalli fost il-Politico 28 Class of 2019 tħabbru waqt serata li tellat F'Outworld fi Brussell, fi preżenza ta' aktar minn 150 mistiedna għolja li kienu ġejjin mis-setturi pubbliċi u privati kemm minn Brussell kif ukoll mill-ikbar ibliet kapitali madwar l-Ewropa kollha. Sa dan it-tant fi Brussell komplew isiru diversi laqgħat tal-kumitati bi preparazzjoni għal plenarja ta' Strasburgu li saret matul din il-ġimgħa. Matul dawn il-laqgħat, fost l-oħrajn il-Kumitat tal-Libe ivvota favur l-approvazzjoni tal-ftehim li ntlaħaq bejn il-Parlament Ewropew u l-Kunsill waqt in-negozjati li kienu qed isiru brabta mal-Fond dwar l-Ażil, Migrazzjoni u Integrazzjoni, illi huwa wieħed mill-fondi li qed taħdem dwarhom Dr. Mirjam Dalli brabta mal-immigrazzjoni illegali. Finalment, it-3-4 ta' Diċembru fi Brussell, Dr. Dalli komplet tmexxi l-Parlament Ewropew fin-negozjati dwar il-liġi li hija mmerata biex jitnaqsu l-emissjonijiet CO2 minn vetturi ġodda. Matul din il-laqgħa ġew konklużi provizorjament numru ta' kwistjonijiet. Fost l-oħrajn, il-partijiet differenti li pparteċipaw f'dawn in-negozjati u qasmu proposti differenti dwar fuel consumption meters u artiklu 12 dwar l-eco innovation fost l-oħrajn. Intant, peress li fuq diversi kwistjonijiet oħra baqa' ma ntlaħaqx ftehim bejn il-partijiet differenti. It-taħdidiet komplew 2-10 ta' Diċembru fi Strasburgu. Intant qabel ma komplew dan in-negozjati saret laqgħa teknika dan bilan li matula jintlaħaq xi forma taqbil fuq numru ta' kwistjonijiet li kienu għadhom pendenti. B'dak is-servizz naslu fit-tmiem ta' programm ieħor Prijorita Malta. Passoltu nixtieq nirringrazzja lil crew tekniku lit tim tal-produzzjoni u lilkom it-telespettaturi li joġobkom tingħaqdu magħna. Aħna niltaqgħu bħallum ġimgħa fil-5:05 ta' wara nofsinhar għall-aħħar programm ta' din is-sena Prijorita Malta. Insellmilkom.
Ħajr lil li jen Malija għal-makeup.